Fi-stqarrija l-Gvern innota r-rapport tal-Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika dwar l-ingaġġ ta' deputati parlamentari mal-Gvern u se jkun qed jeżaminah f'aktar dettall. Dan ir-rapport jikkritika l-ingaġġ ta' membri parlamentari fis-settur pubbliku. Il-Gvern spjega li l-Kummissarju nnifsu George Hizler innota li taħt amministrazzjonijiet preċedenti ġiet adottata l-prattika li deputati jinħantru bħala assistenti parlamentari biex jassistu ministri u segretarji parlamentari u sa fejn kien infurmat kien hemm żewġ okkażjonijiet meta backbencher inħatar bħala chairman ta' korp imwaqqaf bliġi. F'dan il-kuntest il-Gvern fakkar li uħud mill-konsulenzu mis-servizzi li joffru ammont ta' membri parlamentari miż-żewġ naħat għadhom jintirtu minn żmien gvernijiet preċedenti u li qatt ma twaqfu. Ir-rapport innifsu jgħid ukoll li parir legali li ħal Kummissarju għall-Standards fil-ħajja pubblika jgħid ċaru tont li l-ħatra ta' deputati bħala konsulenti legali jew ta' xort oħra mal-Gvern ma tmurx kontra il-Kostituzzjoni. Ir-rapport tal-Kummissarju jisħaq li biex ċertu prattiċi li huma jaqbilx magħhom jieqfu għandhom jiżdiedu l-pagi tal-politiċi. Dan ir-rapport issa se jkun qed jgħaddi għand il-President ta' Malta peress li huwa wkoll chairman tal-Kummissjoni għar-Riforma fil-Kostituzzjoni. Finalment il-Gvern temm jisħaq li dan ir-rapport jikkonferma wkoll kemm il-Gvern Laburista ħoloq istituzzjoni b'saħħithom li huma indipendenti mill-Eżekuttiv. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.